Irritornat l-awma bil-Barnużi tal-Milied bris il-Malta Community Chess Fund Foundation, attività annwali ta' Santa Swim fejn diversi persuni għażlu li jisfidaw il-kesħa ta' Diċembru u jinżlu għal-awma biswit lukandewlenija fil-Florjana. Għal din l-attività tendew il-President ta' Malta George Vella u s-Sinjura Vella bl-awma tingħata bidu ftit wara l-10:09 ta' filgħodu wara li ndaqqew xi siltiet mużikali mill-banda tal-Korp tal-Pulizija. Fl-attività l-karità ntlabet ukoll logħba water polo. U matul l-attività kien hemm divertiment għal daw kollha li attendew inklużi tfal kif ukoll it-tellet wirja ta' karozzi klassiċi. Il-President ta' Malta wassal diskors fil-bidu tal-attività u ltaqgħu wkoll ma' dawk li jipparteċipaw. Preżenti kien hemm ukoll membri tal-Protezzjoni Ċivili sabiex jagħtu l-assistenza tagħhom f'każ ta' bżonn.